Il-Kummissarju Ewropew Laszlo Andor ġie Malta biex jinawgura il-proġett LEAP, proġett li kif jixed l-isem tiegħu jimmarka qabża l quddiem għall-politika soċjali f'pajjiżna. Dan il-proġett huwa mmirat biex jonqsu l-faqar u l-esklużjoni soċjali fil-Gżejjer Maltin, illi fi kliem il-Kummissarju Andor mill-2006 l quddiem żdiedu brata allarmanti. LEAP huwa kofinanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew, ser ikun mifrux fuq 20 xahar u fih il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali qed jikkollabora ma' diversi ministeri oħra. Biex jintlaħaq lan ta' dan il-proġett ser jitwaqfu 6 ċentri ta' riżorsi għall-familja, 5 f'Malta u ieħor f'Għawdex biex jevalwaw il-problemi soċjali fil-qalba tal-komunità. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mary Louise Coleiro Preca qalet li l-proġett LEAP huwa l-ewwel pass fil-mixja tal-Gvern biex jirriforma l-politika soċjali f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Franco Merċieqa qal li l-proġett LEAP ser jgħin biex jintlaħqu l-għanijiet tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Anzjanità Attiva. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg qal li l-inklużjoni soċjali hija waħda mill-prijoritajiet ta' dan il-Gvern għal programm finanzjarju li jkopri l-perjodu bejn l-2014 u l-2020, fejn 20% tal-Fond Soċjali Ewropew ħajkunu allokati għal dan il-għan. Wara l-inawgurazzjoni tal-proġett LEAP, il-Kummissarju Ewropew Laszlo Andor iltaqa' mal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja u żar ukoll il-Ministeru għad Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili fejn kellu laqgħa mal-Ministru Helena Dalli u mal-membri tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Soċjali u Ekonomiku.